Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, it-tnejn filgħodu xehed il-middleman Melvin Tewma illi ntwera 3 dokumenti li ppreżenta aktar kmieni s-Supretendent Keith Arnaud waqt il-kompilazzjoni tal-provi fil-qorti kontra Jorgen Fenech. Tewma spjega li dawn id-dokumenti huma rċevuti firmati mill-Avukat William Kuxkiri mogħtija mingħand l-Aħwa De Giorgio sabiex juruh fejn kienu qed imorru l-flus. Tewma qal li dawn id-dokumenti ta' għomlu f'daqqa Mario De Giorgio fl-2018. Melvin Tewma qal li kien ċempel lil Jorgen Fenech u qalu li dawn kienu jammontaw għal madwar 70,000 euro. Tewma qal li kien ħbihom wara ħud tal-kuker fil-post tiegħu f'Witiline. Mistoqsi x'ġara Tewma qal li Arnaud kien staqsih dwar il-flus li kien jgħaddi lill-Aħwa De Giorgio u Tewma kien qal li għandu l-irċevuti u għalhekk kien għaddihom lill-pulizija. Sqar li huwa żamm l-irċevuti għandu biex Jorgen Fenech ma jaħsibx li l-flus qed iżommhom hu. Il-Maġistrat staqsiet għaliex ħarġu dawn il-flus u Tewma wieġeb li dawn kienu għall-avukat ta' De Giorgio. Tewma qal li malli ċempel l-ewwel darba lil fulu Mario De Giorgio talbu 30,000 euro u marant Fenech u talabhomlu. Tewma qal li beda jiltaqa' darbtejn fil-ġimgħa ma' Mario De Giorgio fil-flett tiegħu fil-Marsa u jagħtih il-flus. Qal li kien jitlob il-flus lil Fenech u kien jagħtih mal-20,000 euro. Tewma kompla jgħid li lil Mario De Giorgio l-ewwel taħt 30,000 euro u fi żmien 3 ġimgħat talbu 30,000 euro oħra. Waqt is-seduta ta' 2 filgħodu xed ukoll il-Pulizija David Gatt li huwa stazzjonat fis-CID u li kien ingħata istruzzjonijiet mingħand is-Supretendent Keith Arnaud biex jakkumpanja lil Melvin Tewma biex iġib xi dokumenti minn Witiline li kienu jirrigwardjaw xi flus. Xedet ukoll il-Professur Maria Teresa Podesta fejn ġiet appuntata mill-Maġistrati Inkwirenti sabiex tagħmel awtopsja fuq tafru ta' Defni Caruana Galizia. Hija konfermat ir-rapport tal-awtopsja li għamlet flimkien mat-tabib Ali Safraz. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent Keith Arnaud u l-Ispettur Kertzara, assistiti mill-Avukati Filip Gallia Farrugia u Anthony Vella f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukati difensuri huma Marion Camilleri, Gianluca Caruana Karen u Charles Merċieqa. L-Avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qegħdin jidhru għan-nom tal-familja Caruana Galizia. Il-kompilazzjoni tkompli nhar il-ħamis fl-10 ta' filgħodu.